għalfejn il-gallariji tal-injam huma importanti għall-wirt kulturali tagħna. Il-gallarija tradizzjonali tal-linja ma tistax tħares liha bħala xi element individwali minħabba li tifforma parti mill-ħafna elementi li jagħmlu l-wirt kulturali tagħna. Il-gallarija fiha nifisha hija espressjoni ta' diversi affarijiet, espressjoni tal-avanz fit-teknoloġija għaliex biex waslu biex iffabrikaw u għamlu dik l-element il-gallarija, kien hemm bżonn li jkun hemm ċertu avanzi fit-teknoloġija, hija espressjoni anka tas-sena, is-sena tal-Mastu d'Axxa, sena illi sena tradizzjonali illi ġiet ukoll bħala xi ħaġa li żviluppat matul iż-żmien. Anke hemm l-espressjoni kulturali, dik il-ħaġa ta' anka dak li ngħidu l-refugee prospect, pereżempju, li tara mingħajr ma jarawk, dik il-ħaġa ta' il-Malti kważi illi jrid tkun jaf kollox fuq n-nies, ngħidlek. Dik il-gallarija tipprovdi dak tiffaċiliti dak l-element illi tħares mingħajr ma jarawk. Biss imbagħad għandek ukoll il-valur tad-dehra ta' triq. Il-gallarija tagħti hija element wieħed mid-dehra ta' triq, dehra tradizzjonali li nsibu f'ħafna mill-bliet u l-ħula lokali. U ħafna drabi dak jirrappreżenta il-qalba tar-raħal, jiġifieri dawk iż-żoni illi għandhom valur għoli fejn jidħol l-elementi tradizzjonali, il-wirt kulturali. Huwa fatt li l-manutenzjoni tagħhom hija pjuttost għolja. X'inċentivi offrit l-awtorità sabiex dawn inżommuhom? Iva, huwa fatt li x-xogħol marbut mal-binja antika jien seħulu hekk huwa għolja minħabba li jirrikjedi kemm professjonisti speċifiċi, ġifieri nies li jkollhom ċertu snajja speċifiċi, il-materjal li jintuża ħafna drabi jkun huwa għoli u anka jkun hemm bżonn għodda speċifiċi, allura dawk l-affarijiet kollha speċi ta' jollu ħafna iżjed il-prezz minn fuq xogħol ta' fuq djar normali. U għal daqstant l-awtorità tifhem illi hemm dawn l-ispejjeż addizzjonali, allura ilha mill-1996 toffri skemi ta' għajnuna finanzjari. Għal-bidu kien hemm l-iskemi li kienu speċifiċi għal gallariji tradizzjonali, biss imbagħad ngħidiet ukoll skemi fejn kien inkluż xogħol kemm fuq l-aperturi, gallariji, bibien twieqi u anka l-faċċati, ġifieri il-ġebla. Kien hemm l-iskemi ta' ir-restawra darek li jintlaqgħu ħafna huma popolari ħafna man-nies għaliex huma joffru inċentiv tajjeb u hemm ukoll l-iskemi ta' Marsam Xett, il-belt dawn huma skemi illi wkoll intlaqgħu tajjeb ħafna minħabba illi ittaffu ħafna mill-piż finanzjarju. L-awtorità fl-istessin qiegħda tieħu illi dawk l-elementi qegħdin jinżammu f'stat tajjeb ħafna, allura inti qed ittawwal il-ħajja ta' dawn l-elementi u anke tad-dehra tad-toroq.